F'Lulju it-temperatura massima kienet ta' kważi 39 gradi Celsius, filwaqt li t-temperatura ta' wiċċ il-baħar kienet ta' 2.7 gradi Celsius ola minn normal. Dan ħareġ f'aġġornament li tal-Uffiċċju tat-Temp f'Ħalluqa li f'istqarrija spjega kif l-ogħla temperatura ntlaħqet fit-tieni jum tax-xahar ta' Lulju, filwaqt li aktar baxxa kienet ta' kważi 21 gradi Celsius u tkejlet fit-12 jum. It-tieni xahar tas-sajf kien imdawwal bi 378 siegħa xemxin, bis-16 ta' Lulju kien l-aktar jum xemxi meta tkejlu ftit aktar minn 13 il-siegħa xemxin. Matul ix-xahar l-Uffiċċju Meteoroloġiku kejjel 0.2 mm ta' xita, jiġifieri ftit aktar minn norma klimatika ta' Lulju. Il-temperatura medja tal-baħar kienet ta' kważi 28 grad Celsius. Din it-temperatura kienet ogħla anke mill-medja ta' Awwissu ta' kważi 27 gradi Celsius. Intant bell-10 u 12 ta' Awwissu l-Gżejjer Maltin intlaqtu minn ħalbiet tax-xita li kienu akkumpanjati minn bera u buffuri ta' riħ qawwijin f'xi waqtiet. Dan it-temp huwa mistenni f'dan iż-żmien tas-sena bil-preżenza tal-arajjex ta' Santa Marija li huma sinonimi max-xahar ta' Awwissu jindikaw li dalwaqt ġejja bidla fl-istaġun. L-Uffiċċju Meteoroloġiku qed ibassar temp ġeneralment sabiħ mis-Sibt sal-Ħamis. Huwa mistenni li xi temperaturi fil-jiem li ġejjin ikunu ogħla minn norma klimatika ta' Awwissu ta' 32 gradi Celsius, bit-temperatura mistennija tilħaq massimu ta' 36 gradi Celsius nhar l-4 17 ta' Awwissu.